Ngħada li ħarġu dettalji dwar talbiet deskritti bħala esaġerati li qed jagħmlu l-bdoti tal-Air Malta fil-mument fejn il-kumpanija tfittex sieħeb strateġiku kitbet iċ-chairperson tal-kumpanija. Marija Mikallef, persuna ta' esperjenza kbira fil-qasam tan-negozju u dak kummerċjali, fissret kemm hu diffiċli tikkritika sezzjoni tal-ħaddiema pubblikament, però żiedet li meta parti żgħira tal-ħaddiema, ironikament l-aħjar imħallsa u l-iktar smati, tedded pubblikament li twaqqaf l-operat tal-kumpanija ikun wasal il-mument li titkellem. F'artiklu fi Times of Malta qalet li kienet qed tagħmel dan b'dispjaċir iżda bittama li tirbaħ ir-raġuni. L-indikazzjonijiet juru li n-negozjati mal-Italja jinsabu fid-direzzjonijiet tajba. Se nanalizzaw il-business plan fil-jiem li ġejjin. Qalet Mikallef li esprimiet it-tama li dan se jkun kruċjali għall-Air Malta li tibda tagħmel il-qlieħ. Mikallef li fissret kif qed isir minn kollox biex jintlaħaq kompromess żiedet hekk. Iżda l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti qed tpoġġi dan f'periklu billi tedet bi strajk fl-aqwa tal-istaġun sempliċement għaliex għadna qed niddiskutu ftehim kollettiv. Iċ-chairperson komplet tajt li l-attitudni tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti tibqa' waħda mhix raġunata u li taqdi lilhom biss u stqarret kif ħaddiema oħra tkellmu magħha b'diżappunt. Fakret li azzjoni industrijali bħal din tiswa lill-Air Malta ma' €900,000 kuljum. Għalhekk ġimgħa iġġib fix-xejn snin ta' ħidma. Mikallef komplet hekk. Xi jfisser dan? Mhux ħafna l-uħud mill-bdoti li jistgħu jsibu impjieg x'imkien ieħor, iżda x'jiġri mill-kumplament, x'jiġri mill-mijiet l-oħra ta' ħaddiema tal-Air Malta. Qalet li tmexxija tal-kumpanija qed tagħmel minn kollox biex lil dawn tiggarantilhom ġejjieni u għalhekk f'dan il-mument ħadd m'għandu jeddet is-sitwazzjoni. Kitbet dwar l-irwol tal-Air Malta u żiedet tistqar li l-piloti jridu iktar f'mument fejn wieħed ma jistenna b'għajnuna mill-Unjoni Ewropea u meta t-taħdidiet qegħdin f'perjodu sensittiv. Appellat biex bħalissa kulħadd jingħaqad, anke għaliex kulħadd irid jifhem li hemm deċiżjonijiet diffiċli x'jittieħdu. Mikallef temet sajtek. Għandi t-tama li dan jista' jiġri. Għandi t-tama li l-piloti se jaraw ir-raġuni u jiġu lura mal-mejda tan-negozjati b'sens aħjar ta' kooperazzjoni u teamwork. Dak li għandna flimkien huwa żgħir wisq biex ninfirdu.